Il-medja laburista għandha tagħmel tajjeb għal gideb illi gidbet fuq id-deputat nazzjonalista Tony Bezzina wara xhur sħaħ tattakka ir-reputazzjoni tiegħu f'assassinju tal-karattru, kif issa sar magħruf li dak kollu li ntqal mill-Labor ma kienx minnu. U allura il-medja laburista għandha tirrapporta dan il-fatt. Fil-fatt il-bord tal-Awtorità tax-Xandir qed torna lill-istazzjon tal-Labor ix-xandar rapportaġġ dwar l-eżitu tad-deċiżjoni tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika li ma sab ebda ksur ta' etika min-naħa ta' Shadow Minister Tony Bezzina. L-Awtorità tax-Xandir saħqet li l-Kamra tal-Aħbarijiet tas-Super One hija obbligata tinforma lil pubbliku bil-eżitu tal-kwistjoni iżda naqset milli tagħmel dan. Min-naħa ta' deputat laburista Ramona Attart fil-vesti ta' rappreżentant legali tal-Midja Laburista spjegat li dan sar biżvista. Għal-qsant il-bord tal-Awtorità tax-Xandir ordnat lil One biex xandar rapportaġġ dwar l-eżitu tad-deċiżjoni tal-Kummissarju għall-Standards wara li l-Midja Laburista u Robert Tabella wettqu allegazzjonijiet fil-konfront ta' Tony Bezzina filwaqt li ordnat lill-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Labor biex taqra is-segwenti illi il-bord tal-Awtorità tax-Xandir laqa ilment imressaq mid-deputat Tony Bezzina kontra l-One datat 7 ta' Ġunju 2025. L-ilment kien jirrigwarda nuqqas ta' rapportaġġ tal-konklużjonijiet tal-Kummissarju tal-Standards wara l-investigazzjoni tal-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu. Il-bord ħa konjizzjoni li l-investigazzjoni kienet irrapportata fuq il-One u ħannota wkoll tal-fatt illi il-konklużjonijiet ma ġewx rapportati u qed jordna li jiġu rapportati mill-istazzjon sa mhux aktar tard minn jumejn mid-data ta' din id-deċiżjoni. Fil-waqt li Bezzina kien rappreżentat mill-avukat Michael Piccinino, tajb u qed jinnota li Ramona Attart provat tqarraq billi saħqet li Net News ma rrapportax l-eżitu tas-sentenza ta' Carmelo Abela. Meta, fil-verità, din il-Kamra tal-Aħbarijiet irrapportat l-eżitu f'dan ir-rigward l-1 f'Settembru tal-2024 u mhux injorat is-sentenza għal kollox bħal mamlu tas-Super One.